Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura showroom ġdida tal-istabbiliment dari fiż-żona industrijali tal-Ħandaq f'Ħalqormi. Din ix-showroom tal-ogħla livell li saret b'investiment ta' €1,500,000 tesebixxi f'varjetà ta' kċejjen u kmamar tas-sodod fost oħrajn. Il-Prim Ministru innota l-bżulija tal-imprenditur Malti u l-kapaċità tat-talent Malti li kapaċi jimmanifattura prodott ta' livell għoli mill-bidu sal-aħħar. Dari tifforma parti minn Solimited li għandha esperjenza ta' iżjed minn 30 sena fil-manifattura industrijali u li toffri għażla wiesa ta' amara manifatturata kompletament fuq il-bażi tal-idejat u l-kreattività ta' imħuħ Maltin. F'din iż-żjara Dr. Abela saħaq fuq kif kumpaniji lokali bħal dawn ħaqhom kull tifħir għaliex anke waqt mumenti ta' sfidi internazzjonali li affaċċjat id-dinja kawża tal-pandemija, it-tmexxija tal-grupp baqgħet reżiljenti u innovattiva. Bħalissa il-kumpanija tħaddem 70 persuna u qed tippjana li tkabbar it-tim tagħha bilan li tkompli taqdi lill-konsumatur Malti biżjed effiċjenza u f'qasir żmien. Id-direttur u l-kap manaġerjali tal-kumpanija Dari, Stephen Azzoppardi, qal li wara 30 sena ta' esperjenza, il-kumpanija ħasset il-ħtieġa li fis-suq lokali jimbarkaw fuq proġett li joffri għażla ta' amara domestika ta' kwalità għolja li ssir lokalment. Il-manager ta' din il-kumpanija, Mark Assar, spjega li l-isem Dari jirrifletti dak kollu li huwa Malti u li l-kumpanija ridet tagħti importanza lil prodott li huwa adattat għad-djar Maltin u li jolqot il-gosti tal-konsumatur Malti. Kassar spjega kif din il-kumpanija trid tkun ta' eżempju billi dak li tipproduċi ikun sostenibbli. Il-proċess tal-manifattura jsir kollu f'pajjiżna u bekk qed iħalli inqas impatt fuq l-ambjent. Huwa qal ukoll li l-fabbrika taħdem b'effiċjenza qawwija permezz tal-aħħar teknoloġija fil-makkinarju li nxtara. Intqal kif din il-fabbrika tagħmel użu minn dawl naturali filwaqt li tiġġenera persentaġġ sostanzjali tal-elettriku li tikkonsma permezz tal-panelli fotovoltaiċi. Il-proċess fil-fabbrika ma jiġġenerax skart addizzjonali minħabba li l-materjal żejjed jerġa' jiġi użat jew riċiklat.